fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore li jsejħula wkoll il-festa tal-Madonna tas-Silġ għaliex kien ġara mirakolu illi f'dan il-jum Ruma għamel ħafna silġ. U dak kienu jgħidula bl-interċessjoni tal-Madonna. Idin ukoll fil-kwindicina ta' Santa Marija, allura xieraq li nagħmlu din it-tifkira biex bl-interċessjoni ta' Marija u fuq l-eżempju tagħha aħna nimxu dejjem bħala il-qaddejja tal-mulej. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, nitolbu maħfra. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int iddaw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Illum nofru l-Quddisa Marija u Nikola Galja. U nixtieq li ninaqdu flimkien mal-koppja Abdilla li llum jalqu 50 sena miż-żewġin biex iroddu ħajr lill-Alla u jkomplu l-fedeltà tagħhom għad-doveri u għad-dmirijiet taż-żwieġiet. Nitolbu warrab minn qudiemna minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ommok ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktib tal-profeta Ġeremija. F'dik is-sena, fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba' sena, Ħananija bin Ażur, profeta minn Ġibon, ġie fit-tempju tal-mulej u taħt għajnejn il-qassisin u l-poplu kollu qalli. Hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti, Alla ta' Iżrael, jien kissirt il-madmat tas-sultan ta' Babilonja. Sa santejn oħra inġib lura f'dan il-post it-tagħmir kollu tat-tempju tal-mulej li Nabukodożor, is-sultan ta' Babilonja, ħa minn dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U rraġġa lura wkoll lejn dan il-post lil Ġekonija bin Ġehojakabin, is-sultan ta' Ġuda, u wkoll lit-turufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja, oraklu tal-mulej, għassen kisser il-madmat ta' Babilonja. Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb lil Ħananija, il-profeta taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-tempju tal-mulej. U l-profeta Ġeremija qallu, sewwa, jalla l-mulej jagħmel hekk. Jalla l-mulej jagħmel li jseħħ dak li għadek kemm ħabbart u ġib lura f'dan il-post it-tagħmir tat-tempju tal-mulej u lit-turufnati kollha minn Babilonja. Madankollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'widnejk u f'widnejn il-poplu kollu. Il-profeti li ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta għal ħafna pajjiżi u saltniet kbar. Imma l-profeta li jħabbar is-sliem ma jinarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-mulej jekk mhux meta isseħħ
il-ħaġa li l-profeta ikun ħabbar. Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija u kissru. U qal Ħananija quddiem il-poplu kollu: hekk jgħid il-mulej, sa sentejn oħra hekk se nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha il-madmat ta' Nabukodonosor, is-sultan ta' Babilonja. Wara li Ħananija il-profeta kien kisser il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija, il-mulej kellem lil Ġeremija u qallu: mur kellem lil Ħananija u għejdlu: hekk jgħid il-mulej, int kissirt madmat tal-ħatab, iżda minn floku għad ikollok madmat tal-ħadid. Għax hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti Alla ta' Iżrael, madmat tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawn il-ġnus kollha, ħalli jaqgħu il-siera ta' Nabukodonosor, is-sultan ta' Babilonja, u jaqduh għax jien tajtu saħansitra il-bejjem tax-xari. Il-profeta Ġeremija qal lil Ħananija l-profeta: Ħananija, ismani nitolbok, ma kienx il-mulej li bagħtek, imma int ġalt lil dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-mulej: ara, se nqaċtek minn fuq wiċċ l-art u inti tmut dis-sena stess, għax bit-taħbir tiegħek rid ixxewwex kontra l-mulej. Ħananija l-profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-mulej: roddu ħajr lill-Alla. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Biet minn triq il-gideb. Għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Neħħili qatt minn fommi kliem is-sewwa, għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. ħajduru lejja dawk li jibżgħu minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Jassuli l-ħżiena biex jqerduni, imma jien ħsiebi fil-preċetti tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nidbiet, għax int kont li għallimtom li. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Rabbi, int li ben ta' Alla, int is-sultan ta' Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qarrim il-Vanġelu skont San Mattew. Wara li l-folla kielet, Ġesu minnu fih ġija li d-disċipli jitilqu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies, tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija, kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellha r-riħ kontra tagħha. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom mexa fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerru. Dan xi fantażma qalu u mbagħad għajtu dak iż-żmien meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telgħu warajh fil-mixi mill-bliet. X'inniżlet
niżel l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'kien sar fil-għaxija, id-disċipli tiegħu resqu lejh u għalulu dan post inwarrab u ħin għamel sewwa. Ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu għalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma għalulu dawn m'għandniex ħlief 5 ħubżiet u 2 ħutiet, ġibuhom lil hawn għalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħubżiet u 2 ħutiet, refajnejh lejn is-sema, birek, qasam il-ħobżiet u tagħhom lid-disċipli, u d-disċipli mewluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba' u ġabru l-bċejjeċ li kemm fadal u mlew bijhom 12 qoffa. X'in kienu madwar 5,000 raġel dawk li kienu barra nisa u tfal. Il-kelma tal-mulej. Min kien il-qudies għall-bieraħ, il-Vanġelu kien jitkellem fuq il-ħobż tas-sema li niżel mis-sema li hu Ġesu u hija l-Ewkaristija ovvjament. U llum il-Vanġelu jkompli wkoll fuq dan l-argument. X'naraw u x'messaġġ nistgħu nieħdu? L-ewwel nett, ir-rakkont tal-mirakolu ma fihx sens fih innifsu biss, imma permezz ta' dak il-mirakolu l-evanġelisti ġabar ir-rakkont biex iwassal messaġġ importanti ħafna, speċjalment fil-Vanġelu tal-lum. Għaliex importanti? Għaliex l-ewwel nett Ġesu meta kien jara n-nies imħawdin, imwerrin, ma jafux x'inhuma bħal dawk in-nax li mingħajr raj kien isejħilhom, Ġesu minnu fih kien jibda jallimhom u jxandrilhom l-aħbar it-tajba. Imma permezz tal-miraklu tal-lum, Ġesu rrid jagħtina talima li hu bagħat lill-Knisja biex jiċċelebraw l-Ewkaristija. U kif naraw li Ġesu bagħat lill-disċipli tiegħu? X'ħin id-disċipli għalulu ibagħthom għaliex sar il-ħin. U Ġesu għalilhom għatuhom intom x'jieklu. Dak huwa kmand ta' Ġesu lid-disċipli tiegħu komplu jew ibdew għamlu l-Ewkaristija, iċċelebraw l-Ewkaristija. U kif jiċċelebraw l-Ewkaristija? Faqdiet fil-komunità. Meta Ġesu ordnalhom joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix u fil-Vanġelu ta' San Luqa isebrilna poġġawhom 50-50, dak kien ifisser li Ġesu qed jgħidilhom morru fid-dinja, ħabbru l-aħbar it-tajjeb, oħolqu komunitajiet li jiċċelebraw l-Ewkaristija, li jiċċelebraw l-Qudisa. U dan huwa l-messaġġ prinċipali tal-Vanġelu tal-lum. U aħna li nisimgħu l-qudess kuljum ma iktar mod partikolari l-ħadd, aħna nagħmlu parti minn dawk in-nies li għadu bil-qiegħda u ġej mogħti lilhom il-ħobż tal-ħajja li hija l-Ewkaristija. U aħna bħala nsara għandna sens bħala komunità għax niċċelebraw il-quddies. Mingħajr il-quddies il-Knisja ma teżistix. Kif il-Quddisa mingħajr il-Knisja lanqas teżisti. Allura fejn hemm il-Knisja hemm l-Ewkaristija u min jiċċelebra l-Ewkaristija jagħmel parti mill-Knisja. U dan huwa il-kmand ta' Ġesu. Il-bieraħ smajna wkoll għallhom taħsbux għall-ikel li jgħaddi imma l dak il-ħobż li jibqa' dejjem wal ħajja ta' dejjem. Kien qiegħed jgħidilhom u llum jgħid lilna illi it-tħabbira tal-Vanġelu, ix-xandir tal-kelma talla huwa importanti għaliex huwa ikel tal-ħajja. U kif inhu l-ikel tal-ħajja?
billi jatina messaġġ, jatina sens għal kull sitwazzjoni li nkunu fija. Għax fl-aħħar mill-aħħar ħajjitna hija mibnija fuq valuri, fuq prinċipji, fuq talim. Imma liema talim ta' Ġesu Kristu jew inkella ta' xi ħadd ieħor. Ġesu għalidna l-bira min għandu lili min jikol minni ma jtieħ qatt il-ġuħ jew l-għaġġ. Għaliex kif tellimna l-Knisja min għandu l-Kristu ma jonsu xejn, kif jgħid dak is-salm ukoll il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jinqosni. Allura jekk aħna inħossuna imsejħa biex nagħmlu parti mill-Knisja li niċċelebraw l-Ewkaristija, ħenjin aħna. Għalhekk il-qudiesa anke ta' kuljum fija l-importanza tagħha fejn nieħdu dal-ikel tal-ħajja kemm permezz tal-kelma tiegħu u kemm ukoll permezz tal-Ewkaristija. Jalla kull qudiesa li nisimgħu inħossuna for ix-xurtjati għax imsejħa biex nagħmlu parti mill-Knisja tiegħu. Ir-resqu t-talb tagħna fidi u fiduċja fil-mulej. Nitolbu għas-saċerdoti, ministri tal-altar imqaddes sabiex joffru lilna l-ġisem u d-dem ta' Kristu flimkien ma' xhieda ħajja ta' fedeltà għal vokazzjoni li rċevew. Nitolbu għal popli sabiex kulħadd ikollu dritt tal-proprjetà għal ġid naturali tad-dinja. Nitolbu għal dawk li studjaw il-liġijiet tan-natura u x-xjenza sabiex l-impegni tagħhom jiġi indirizzat għal kwalità tal-ħajja aħjar tal-bnedmin. Nitolbu għalina l-koll sabiex nintnebħu bis-sitwazzjoni ta' tbatija ta' tant bnedmin u nkunu lesti li ngħinuhom mill-aħjar li nistgħu. Nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, għad-divoti ta' dan is-santwarju sabiex f'Marija naraw dak l-eżempju li kienet marbuta ma' Alla, kif aħna marbutin ma' Alla kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija. Nitolbu talba partikolari oġġi nagħmluha għal koppja Abdilla illi tala illum 50 sena huwa sinjal ta' fedeltà biex l-eżempju tagħkom ikun ta' xhieda għal ħbieb għal familjari tagħkom u għalina l-koll illi fil-mulej kollox hu possibbli anke li tgħix tant snin ma' xulxin anke f'mumenti diffiċli u f'mumenti sbieħ. Jalla il-mulej jagħtikom il-barka li tkomplu tħobbu lil xulxin, tgħinu lil xulxin, taħfru lil xulxin biex tkomplu tkunu ta' eżempju lill-oħrajn. Għal dan nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché l'Eucaristia sia il centro della nostra vita cristiana, perché nutriti dalla parola di Dio e del pane eucaristico viviamo come cristiani maturi per essere esempio agli altri nei nostri tempi. Preghiamo, nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla missier li tajtna l-ġisem ta' ibnek bħala ikel fuq din l-art u ran tal-ħajja ta' dejjem fis-sema, għatilina li qed nieħdu sem fil-sim ta' dan il-ħobs il-Spiritu Qaddis tiegħek jagħmel ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs dan il-bit li għedin nofrulek, frott ta' dila u xogħol bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun miġbur mill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-għamolej it-talb u l-offerti li aħna il-fidili tiegħek qegħdin nagħmlu fil-festa tal-Verġi Marija Mqazza fil-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore biex permezz tagħhom noġbuk u naqalgħu l-għajnuna tat-tjieba tiegħek bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom, nerfu qlubna l-fuq, niżukkar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa u l-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja id-dawl ta' dejjem Kristu Sidna. Bieħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġi u l-qaddisin u fl-imkien ma' tagħhom ilqa li tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-arti mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tasmawek. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli. Qaddis ta' sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-met tiegħek mulej. Inxandi bil-feħr għamed. Nistennek sa ma tiġi fil-glorja. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u roddulek ħajra, xoġbuk tilana għawn u dimek biex naħduk, u mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nirdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u għettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jien ksibt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija u Nikola Galja li joġbok issejħilhom għal għandek minn di-dinja. Ftakar f'ħutna dak li raqdu bit-tama tal-awmien,
iftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-siel li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċjusi fil-kelma ta' Alla, irresqu issa it-talba tagħna bħala ulied l-uniku missier tagħna u ngħidu missierna li inti f'isma' hekk li tqaddes ismek, tiġi saldnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħrisna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħi d-nubet tad-dinja. Ħarruf talla li Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejn aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisna l-ħajja ta' dejjem.
Bħala ringrazzjament f'dawn iż-żminijiet tal-kwindiċina ta' Santa Marija, namlu talba qasira ngħidu tlieta Avamert il-Madonna u l-ġakolatorja tagħha. Imma npoġġu l-intenzjonijiet kollha li għandna biex inħallu l-Ispirtu Talla jmexxina kif Marija ħalliet l-Ispirtu Qaddis jiddiriġija fl-għażliet tagħha. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkien di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkien di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkien di fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Ngħidu flimkien. O Marija wis grazzjusa, inti l-om li żied glorjusa, inti bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdu fl-eternità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna